Il-Gvern ser jibda jiltaqa' mal-assoċjazzjonijiet sportivi għal aktar inklusività fl-isports. Din id-diskussjoni bdiet mal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol l-MFA l-4 filgħodu bilan li l-inklużjoni bejn is-sessi tkun promossa f'dan l-aktar sports segwit f'pajjiżna. Il-Viċi President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol Matthew Paris qal kif apparti mid-diskussjonijiet ser issir kampanja biex tqajjem iżjed għarfien l-inizjattivi tħabbru f'konferenza tal-aħbarijiet flimkien mal-Ministru għall-Ugwaljanza Elena Dalli. Paris spjega kif l-aħħar logħbiet fil-Kampjonat Premier fil-Ground Nazzjonali ta' Taqali se jintrama strixxun bil-kuluri tal-LGBTIQ dan fil-waqt li l-plejers se jilbsu lil-win tal-qawsalla. Allura, permezz ta' dan il-proġetti, dawn l-awareness campaign li se nkun qegħdin nagħmlu f'dawn il-weekend li allura jinvolvi mhux biss il-Kampjonati Premier iżda wkoll il-logħbiet kollha wkoll inkluż dawk tawdex ser ikunu l-plejers qed jilbsu l-azzijiet partikolari kif ukoll captain's armband partikolari li qed waslu messaġġ li diġà semmejna dak tal-inklusività. Paris qal li ftit ta' snin ilu l-assoċjazzjoni ġiet iffaċċjata minn kawża fil-qrati minħabba li l-istadium f'Taqali ma kienx aċċessibbli għal persuni b'diżabilità. Spjega li l-assoċjazzjoni rat li għandha tibda f'mixja sabiex verament il-futbol ikun sport ta' inklusività. Qal li hekk se terġa' tagħmel u sostna li din mhux se tkun biss kampanja ta' għarfien. Għaliex finalment jekk l-infrastruttura ma tippermettix lin-nies li jiġu, jekk l-infrastruttura bħal dressing room, jekk it-turġin li hemm ma jgħinux għaliex aħna hawnhekk mhux inniex nitkellmu dwar biss element wieħed iżda nitkellmu dwar inklusività b'mod in ġenerali, jekk aħna mhux ser nagħmlu dan se jkollna dawn id-diffikultajiet. Il-Ministru Elena Dalli qalet li dan qed isir wara li l-Gvern introduċa id-drittijiet kollha meħtieġa għal persuni LGBTIQ. Minkejja l-liġijiet ġodda li daħħalna, minkejja l-liġijiet li biddilna, minkejja li qegħdin l-ewwel post fid-dinja fejn jidħlu dawn il-liġijiet, qegħdin naraw illi fil-ħajja ta' kuljum is-soċjetà għad l-attitudni tagħha għad trid tinbidel fejn tidħol iċ-ċelebrazzjoni tad-diversità, fejn tidħol l-inklużjoni. Qalet li għalhekk laqet l-istedina tal-MFA biex flimkien mal-Gvern tibda b'kampanja favur l-inklużjoni dan anke għax din l-assoċjazzjoni tiġbed bejn 1000 u 3000 ruħ kull tmiem il-ġimgħa fil-ground f'Taqali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.